Il-mobile jew il-laptop li qed tuża biex tara dal-video ukoll għandu settings, ukoll għandu regulator. Bħal pereżempju jekk tkun qed tbaxxa l-battery jew jintfilek jew jitlalek xi messaġġ isma' charge before the laptop or mobile goes to sleep, etc. U aħna mentalment u anka fiżikament għandna ċertu regulators, ċertu settings illi l-aħbar it-tajba hi illi nistgħu nimmodifikawhom aħna stess, anke jekk forsi ma kontx taf bihom. F'liema sens, mela ma nafx intix waħda minn dawn il-persuni, però għandek diversi nies illi jieħu ċertu weight, jew ikunu pereżempju weight u ieħor, jien naf ħanivvinta ta' ikun hemm min jgħid li jiena dejjem neħel bejn 60 u 65. Avolja meta kont iżgħar għal mod tal-kelma kont under 60 bħala weight. L-istess ħaġa min jgħid li jiena nista' neħel bejn 80 u 85. Avolja meta kont iżgħar kont anke ammiss pereżempju is-70s. Qed nivvinta n-numri apposta ġast biex ma taħsbux illi dan isir biss f'xi każ ta' xi numri jew oħrajn partikolari biss. Iżda jsir f'ħafna ranges differenti. U għal grazzja t'Alla kif jaħdem ġisimna, aħna nistgħu ngħinuh biex inkissru dak li jgħidulu il-plateau li inti tkun imwaħħal jew imwaħħla. U ħar diskuti naqra affarijiet. Mela, l-ewwel nett, l-ikbar ħabib, l-akbar għodda li għandna l-intermittent fasting. Hija għodda bxejn, hija l-aktar għodda antika, hija l-aktar għodda li tagħmel sens biex nagħtu break lil ġisimna anka lil bakterja jgħidula illi għandna f'dak li jgħidulu il-gatt. Il-gatt huwa meqjus bħala t-tieni moħħ tal-bniedem. Meta aħna l dan ħantuh break, bħal ngħidu aħna isma' jiena satej 3-4 qabel ma rqatt waqaft niekol. U imbagħad erġa' bdejt niekol satej 3-4 wara li qomt, mhux qabel ma norqod eżatt irrid niekol. U l-ewwel ħaġa filgħodu qabel ir-ratt tas-sarib inkun diġà qed niekol. Bħalma ġisimna jkollu bżonn jorqod jistrieħ u jieħu break, hekk ukoll dan il-bakterja it-tajba li għandna f'dan li jgħidulu il-gatt ikollha bżonn tistrieħ għat-tul ta' żmien. Bħal kif semmejna miljun darba nirrakkomandaw idealment 16-il siegħa konsekuttivi. Illi waqthom iva tista' tkompli tixrob kemm trid, ilma still, ilma sparkling, kafe iswed, te iswed. Forsi ħabib kbir tiegħi jiddikef illi waqt illi ma jistimulakx għax jgħidu kif inhi ħafna kafe mbagħad jista' jinnervjak, jista' jħallik restless. Insomma, dan id-dikef minkejja ma jkunx fih kafeina isibu illi jgħin ħafna biex jaqta l-aptit u jaqta l-ġuħ ħalli aħna dawk is-16 siegħa konsekuttiva inħossuhom eħfef milli fil-fatt ikunu diġà għax jgħidu kif inhi once li oġġett tidraħ iktar jibda jsir ħafif. Imma biex ma nisvijax wisq, mela l-fasting huwa wieħed minn daw illi ħajjejnuna biex aħna inkissru dak is-settings illi qisna dejjem kienu qed iwaħħluna fl-istess ammont ta' xaħam, jgħinuna biex inkomplu naħarqu aktar xaħam aktar minn qatt qabel. Issa, hemm ukoll dak illi inti temmenaw fuq. Jekk jiena noqgħod ngħid lili nnifsi, leħi jiena dejjem l-istess jiġrili, nagħmel 3 xhur sewwa u mbagħad nerġa' mmur il-baħar. Daqshekk nitlef kollox, nerġa' immur lura għal meta qabel kont nieħu l-affarijiet bis-serjetà. Jiena jista' u mal-ewwel figolla daqshekk imbagħad nibqa' nidħal kull ma nara qudiemi. Jekk inti toqgħod faqqa dawn il-labels semmejnihom f'ħafna videos oħrajn imma ma nixba qatt nirrepetihom, jekk inti toqgħod tagħti dawn il-labels lilek innifsek. Mhux sempliċement taħsibhom tax da kulħadd jgħaddilu ħsieb u kulħadd jipprova jimmotiva lilu nnifsu, imma jekk inti anke il-ħsibijiet tiegħek ittihom aktar qawwa billi toqgħod tgħidhom u tirrepetihom kważi ma' kulħadd, toqgħod tgħid lil kulħadd għalfejn nisimgħu jiena ħi fis-sajf infotti kollox. Jiena immur il-baħar letteralment fis-sajf u aktar ma tgħidha lin-nies, aktar isek tittimbra, aktar tidħol ġo moħħok u aktar qed iżżomm lilek innifsek lura milli verament tagħmel il-progress li hemm bżonn. Allura, waqt li mhux se noqgħod nappella lek li toqgħod tiftaħar u toqgħod tgħid lin-nies jiena xempju ta' kif bniedem għandu jiekol jkun dixxiplinat. Jiena ma naqaqat, jiena tista' mhux titfali qudiemi pizzets u burgers u xogħol jiena ma naqaqat. Mhux dak it-tip, mhux se noqgħod ngħidlek oqgħod iffanfra, imma dak li speċjalment tgħid lilek innifsek miegħek innifsek ara li qiegħed jimlik bil-kuraġġ u bid-determinazzjoni. Inti għandek bżonn tkun l-akbar ħabib, l-akbar ħabiba tiegħek innifsek internament.
Għax jekk inti ma tħobbx lilek innifsek, jekk inti ma temminx fik innifsek, ħadd tagħmilha kważi impossibbli biex tagħmel dak il-progress. Mela dan huwa setting ieħor illi inti tista' tibdel, illi inti flok ma tibqa' tredden u tparla speċjalment man-nies dwar x'mintix kapaċi tagħmel, inti ħadda titkellem miegħek innifsek dwar inx kapaċi tagħmel u fejn kapaċi tasal. Issa, la semmejna anka l-gatt illum. Dan il-bakterja tajba illi semmejnija, kif ħanejnuha, kif ħaniżraw aktar minna biex anka, u di vera tajba ftaħ daqsxejn widnejk, tħossok aktar happy u aktar kuntenta. Ma nafx qatt smajt it-terminu bil-Malti għandi dwejjaq fl-istonku u dik tagħmel ħafna sens li ħanajt issa. Meta aħna niklu l-imbarazz, meta aħna speċjalment niklu t-sokkor, mhux biss qegħdin inkissru il-bakterja tajba u noqtlu l-bakterja tajba li għandna diġà, imma qed inrabbu bakterja ġdida ħażina. Aktar manna minn dil bakterja ġdida l-ħażina, aktar hemm ċans ta' ansjetà jsibu f'livelli iktar avvanzati ta' ikel junk, jiġifieri min jikol ħafna junk, ħajwaslu anka possibilment għal depression. Tajjeb tajt li da biss iwassal għal depression, wassal għal depression anka ħsibijiet kif nitkellmu ma' nfusna, imma dan ikompli jarraq jew jibda jarraq is-sitwazzjoni. Number 2, waqt illi dak li kelmim li fiber. Il-fiber qed nitkellmu fuq ħaxix, frott, qed nitkellmu fuq affarijiet li mhux proċessati, mela pereżempju jsibu anka dik illi naħseb l-Amerikani u bl-Ingliż jgħidula sugar cane, illi di il-propja sugar cane bikel ġewwa kollha zokkor anka minn barra mimlija fiber. Imma x'jagħmlu? Jarmula skużani il-fiber kollu u jżommu t-sokkor biss. Mela anka pereżempju l-frott, jekk aħna nistgħu niklu frotta sħiħa, ħafna aħjar milli nqogħdu nassruha u nieħdu l-juice biss, għax aħna il-felli, tajjeb ngħidu larinġa. Il-felli tal-larinġa fih dak il-fiber illi qed jgħinek biex tpatti ħafna għad-sokkor illi fih minn ġewwa dak l-istess frott. Jekk qasarna, allura bil-Malti żammejna it-sokkor biss, il-juice biss, hemmhekk klifna tista' tgħid kważi il-fiber kollu jew il-fiber kollu tal-frotta. Meta l-fiber huwa l-aktar ħaġa li jimlina, l-aktar ħaġa illi allura la jimlina qed jgħinna biex ma nkomplux nieklu u ma nibqgħux għaddejjin, u fl-istess ħin huwa sustanzjuż immens għal din il-bakterja illi ħatferraħna u li ħatejna inħossuna aktar tajjeb. Issa, il-classwork jew homework tal-lum għax dejjem iħobb nagħtikom naqra task hija illi ħatfittex daqsxejn dwar fermented foods. Fermented foods. Tajt li ta' kemm qed titkellem tqil dal-għodu. Xejn ta' barra minn hawn. Mela pereżempju hemm ikel ħansemmi l-aktar li hu sempliċi l-aktar li tfamiljari miegħu. Il-yogurt, il-Greek yogurt, illi dan ikompli jgħin ħafna mal-ħaxix illi semmejna, mal-fiber illi semmejna biex it-tajba. Mela grazzi għal daw il-fermented foods bħal pereżempju il-Greek yogurt, aħna ħansaħħu u ħanrabbu aktar bakterja tajba għal aktar kuntentizza. Tajjeb xbin, mela jiena nixtieqkom illi dejjem tikkunsidraw iżidu il-Greek yogurt anka fid-dieta tagħkom. Jiena qed ngħidilkom il-kelma tikkunsidraw għax jiena xjentist. Jiena m'iniex nutritionist li nikteb id-dieti, tajjeb għax dejjem nagħtu parir illi dak li jkun jitkellem man-nutritionist tiegħu għal pjan personali tiegħu. Pereżempju aħna li nagħmlu a New Better Life għandna nutritionist gradwata bħala parti mit-tim tagħna illi di based fuq ħafna mistoqsijiet illi ħassaqsik, ħassir taf daqsxejn inti l-ġismek, eċċetra, ħadejdra l-preferenzi x'jogħġbok u x'ma jogħġbokx, x'tip ta' training qed tagħmel, kemm il-darba qed tagħmlu. Normalment, naturalment, il-membri tagħna jkunu qed jagħmlu l-exercises li nsemmu dejjem li huma nofsija tajba, dejjem taħt gwida ta' coach Maltija u Maltija illi f'dik in-nofsija nkunu qed inħadmu kważi tista' tgħid naqra ġisimna sew u kull ġurnata jkun hemm focus fuq body parts differenti biex aħna dejjem naraw illi il-ġisem kollu qiegħed jaħdem ġurnata wara l-oħra. U din il-nutritionist allura ħadu kollox into consideration u tagħmel dan il-pjan personalizzat flimkien ma' daw l-exercises ta' nofsija li qed nagħmlu. Għal grazzja Alla ħafna mill-membri tagħna jaraw ħafna progress
u fil-fatt nippruvaw aħna illi nilħqu it-target tagħna illi huwa NU Better Life għalhekk l-operat tagħna jismu NU Better Life għax bdaw l-affarijiet flimkien. U wkoll għall-irqat, grazzi għall-irqat illi aħna ħanorqdu. Fej dan importanti ħafna għal daw is-settings, dan ir-regulatur li qed nitkellmu fuq illum. Importanti immens ukoll li naraw li qed nixorbu biżejjed ilma. Kif qed ngħidu jista' jkun still, jista' jkun sparkling, jista' jkun te iswed, kafe iswed, dak kollu likwidu, tajjeb kollu ħajjejn, però tajjeb li nkunu nafu li il-kafeina hija diuretic, jiġifieri ħattejna biex nagħmlu aktar pipi, issa fl-istess ħin aktar ma nagħmlu pipi rridu naraw ukoll. U speċjalment, importanti ngħidilkom, iktar ma nerqu fis-sajf aktar idu naraw illi aħna qegħdin nirreplacjaw bilma tajjeb. Jiġifieri l-ilma bħala standard nimmiraw idealment li jkollna minn tal-inqas 2 litri li xrobna kuljum, idealment forsi anke 3, ħalli il-proċess ta' kif nidru, inħossuna u ta' saħħitna minn ġewwa ikun tassew inkredibbli. Tajjeb, u għalfejn qed nuża l-kelma qawwija inkredibbli. Għax isibu li anke wara 3 ijiem biss jekk naraw naqra l-intern tagħna kif ikun, meta nkunu qbilna libna għal ikel illi huwa sustanzjuż u li fil-fiber, żidna l-ilma u bdejna l-exercise, jekk naraw ġisimna kif inhu minn ġewwa wara 3 ijiem ikun hemm diġà bidliet kbar. Mela jiena ħanawguralek is-saħħa, ħanawguralek li tieħu azzjoni fuq dak li tkellimna llum u jekk nista' jgħinek f'xi ħaġa jiena Mattejus minn New Better Life kmandani ibatli u kif nista' ngħinek jew inkella nirreferik għand min jista' jgħinek fil-każ speċifiku tiegħek. Is-saħħa.